Ġimagħtejn wara li ddaħħal il-biss mandatorju tal-maskri fil-pubbliku, pajjiżna reġistra 218 każ ġdid ta' COVID-19 f'24 siegħa biex fl-aħħar 3 ijiem feġġew 458 każ ġdid. Sitwazzjoni li tkompli tikkontrasta bil-qawwi mal-attitudni tal-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar xhur. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. U li baqa' jinsisti li mhux inkwetat bis-sitwazzjoni. Il-każijiet żdiedu. Iżda is-sitwazzjoni kif se jispjega id-Deputat Prim Ministru hija taħt kontroll. Dan meta anke s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika wrid biċ-ċar li stqarrijiet bħal dawn u messaġġi konfliġġenti mill-awtoritajiet taw tama falsa li l-pandemija kienet għaddiet u li l-pubbliku seta' jerġa' jmur lura għal ħajja normali ta' qabel il-pandemija. Sa dan it-tant bl-aġġornament ta' tnejn issa telgħu għal 6,617 in-numru totali ta' każi li kienu rreġistrati f'pajjiżna sa mis-7 ta' Marzu l-hawn. Fl-aħħar sigħat 111 persuna ġew iddikjarati li fiqu mill-virus. Il-total ta' vittmi u ta' 64 bl-aħħar ġimagħtej ikunu l-ar f'dawk li huma mwiet mill-bidu tal-pandemija f'pajjiżna, 19 il-mewta f'14 jum. Mill-140 każ imħabbra l-ħadd, aktar minn 100 ma nstabx minn fejn ħadu l-virus, filwaqt li 12 minnhom kienu każi ta' trasmissjoni fuq il-post tax-xogħol, 11 każi ta' trasmissjoni fil-familja, 9 kuntatti ta' każi oħra pożittivi, 5 każi minn attivitajiet soċjali u 2 każi importati. Pożittiv il-fatt li bejn il-ħadd u tnejn kien hemm il fuq minn 3,000 swab test.